Dan il-program u adattat għal-kuleta. Flip the Venue u għamidġub li l-kom minn Alberta u This Group. Flip the Venue jishtiq jirringrazzja lil Elfie's Hair Salon, għax-xar u l-makeup ta' sera, Elizabetta Franki, This Group, għal-ħwejjeġ ta' sera, u Bortex, għal-ħwejjeġ ta' Bjorn u Damien. Merħba, nistednukom għal-edizzjoni oħra ta' Flip the Venue, fejn illum set taraw zona familjari ħafna it-trasformata kompletament f'żona mill-isbaħ. Nirringrazzjakom tal-li tibqgħu segwuna u llum irġajna ġejna f'din is-sala sabiħa mdawra bil-ġonna u b'hekk hija nerġgħu nagħtu ħarsa fuq dwar l-istorja ta' dan il-post. Dan il-post jieħodna lura għażmien kolonjali f'Malta. Din il-proprjetà ta' stil kolonjali li matul l-aħħar 35 sena kienet dar għal literalment eluf u eluf ta' ċelebrazzjonijiet. L-ambjent perfett għal tiġijiet u banquets għal avvenimenti prestiġjużi u dinjitari hija dejjem jiġi arrikkit u jġib l-eleganza ġewwa l-villa barra fiż-żoni tal-ġnien sbieħ adattati għal laqgħat kbar. Oriġinarjament mibni fl-1887, id-dekorazzjoni, it-tinda grandjuża u l-ġonna makolati jħolqu atmosfera pjaċevoli u tranquilla, l-ambjent ideali għal kull avveniment speċjali. Illum se jkollna żona mibdula f'waħda romantika ħafna, però qabel ma ngħidilkom iżjed, ejjew niltaqgħu mat-tim professjonali tiegħi li mingħajrhom din il-flip ma tistax issir. Nintroduċu lil Bjorn, 25 sena ta' esperjenza fl-arti tal-fjuri. Bjorn huwa l-espert tal-fjuri ta' Flip the Venue, rebbieħ ta' diversi premji u għandu portafol impressjonanti ta' klienti. Bjorn jissupplixxi stabilimenti fejn isiru t-tiġijiet u ristoranti rinomati f'Malta u f'Għawdex. Nintroduċu lil Damien li għandu esperjenza mondjali, l-espert ta' Flip the Venue fil-qasam ta' dekorazzjoni u maneġjar ta' proġetti. Għal Damien u t-tim tiegħu lebda proġett mhu kbir wiss. Fil-fatt, aktar ma jkun kbir l-avveniment, aktar aħjar. Damien jaħdem fuq proġetti kbar mhux f'Malta biss, imma anke internazzjonalment. Kważi tista' tgħid li m'hemm lebda proġett li Damien mhux kapaċi għalih. Sera hija planner ta' avvenimenti lussużi u tispeċjalizza f'tiġijiet stravaganti u ċelebrazzjonijiet ta' klassi. Mill-2001, Sera u t-tim tagħha ippjanaw, organizzaw u wettqu aktar minn 1000 avveniment u tiġijiet. Sera għandha għajna sbuħija, impenna l-perfezzjoni u talent għad-dettall. It-talent ta' Sera matul is-snin attira anke klijenti notevoli u ta' fama internazzjonali. Illum għandna koppja li ser tiżżewweġ u tixtieq torganizza ikla romantika għal 24 persuna. Però hawn nixtieq nenfasizza li s-setup li ħa taraw u l-flip li ħa taraw di tista' ssir ukoll għal meta jkollkom iżjed mistednin. L-ikla se tkun fil-għaxija, it-tieni ħaġa li kellna fil-brief. L-iskema ta' kuluri hija waħda oriġinali ħafna, ħandaħlu l-iswed, l-oranġo, l-wanka naqra ħmar. Il-koppja tħobb ħafna id-dera tal-ħġieġ u għalhekk se ndaħluha fis-setup. Dil-ġimgħa se nbidlu żona gazebo post romantiku, però qabel ma ngħid iżjed għax qed ngħid ħafna hija niftħu l-kaxxa. Onuru il-telespettaturi tad-dar id-disin li ħdimna fuq. Mela. Dejjem nagħmlu naqra rubinek u nagħtu hint. U hawnhu l-pjan, iż-żomuri l-karta b'jorna dejjem mela. Ma tajniex ħafna ħiela llum għax ridna nuru naqra sorpriżi u imma kif qed jaraw hija setup differenti. Damien, ħan saqsi lilek. Is-siġijiet u l-imwejiet li ħan naraw llum mhumiex tas-soltu. Le, eżatt, kif qed tgħid, għal dan is-setup krejajna tip ta' mwejiet ġodda. Illi għandhom wiċċ kompletament ta' ħġieġ u nużaw dan it-tip ta' mwejiet għal sempliċi raġuni li meta jkollok mejda tal-ħġieġ
inti tagħmel id-dehr ovvjament ħafna iktar eleganti, il-kamra tidher ħafna ikbar. U t-tieni raġuni li krejajna l-bażi speċjali li din it-tip ta' mejda ma jkollix saqaj fin-nofs, jiġifieri l-persuna li għadha bil-qiegħda tkun komda ħafna x'memx pratikament m'hemmx saqajn. Inħobba l-mejda jekk jien anke tad-dar tad-dining mingħajr is-saqajn għax hekk ħadd ma jgerdir meta jkun bil-qiegħda. Bjorn, illum illum kemm għandek Furies bi. Se tagħmlilna, għajdilna naqrara skont il- Illum għandna ħafna Fury, għandna Fury fuq il-mejda, għanamluhom fil-ġiġ ukoll biex nipprovu tema ta' ġiġ. L-istil ta' ġiġ għandu żgħu huwa ġiġ modern ma' fl-istessin jaqbel ma' komplement tal-istil. Għandu żgħu żewġ anfor ikbar ħafna bl-istess kulur li ħajkunu fil-ġini fil-bidu tal-imwejjed, mhux bħal soltu, is-soltu ġobert nagħrof nagħhom jew fil-bidu tal-entrata. Jew fil-bidu tal-Knisja. Darba minnu differenti minn jew mal-imwejjed. Eżatt, issa ngħidux iżjed, qiegħ nifquha għax ngħidulhom kollox irdu jaraw għall-flip. Mela, ngħaddu għal nagħtu ħarsa għall-flip, però qabel nixtieq ngħid lit-telespettaturi llum speċjalment ħarsu lejn id-dettalji ta' kif armajna l-mejda. Hemm ħafna dettalji u da żbuħija li ħareġ f'dan is-setup, jiġifieri importanti. Ħanħallukom tara l-ewwel parti ta' flip u tinsowx li għandna tliet sigħat biex nagħmluh. Mela, l-lum edin ġoddi l-gazibo u din hija l-flip tagħna. Ħanbidlu din il-kamra kif temna fitla ta' tiċ. L-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu ovvjament li jiġu n-nies tas-sala u jiżbarazzaw ilna kollha din il-kamra. Iħallulna biss il-pjanu, tajjeb. Wara dik min se jibda naħseb inti din. Ovvjament jista' jkun il-setup illum ħanamlu ħal 24 minuħ, imma dan is-setup importanti ngħidu li jista' jsir għal iżjed nies, ovvjament kemm iridu nies. Int għandek ħafna Fury għax rajt il-van jasal. Issa sa nibdew bl-arranġament il-kbar. Ma parti mill-istruttura li ħadu dejjem ukoll. Waqt nibdew nżejnu l-mejda bil-mod kif ikun għal-mujiet li stindu nipplejsaw l-affett fuq il-mejda qabel ma jiġu bl-affett tal-kokkejn. Alright, ħannibdew l-arloġġ għandna tliet sigħat. Ejja, good luck, tlaqna. Pjanu hemm. Tajjeb, eħeda kollu se jitlaq. U dak il-bib qed nużaw bħala ċentru. Qed tifhem żewġ imwejjed hawn. Imbagħad l-anforas. Eżatt, imbagħad mejda fuq kull naħa. U s-siġijiet nippożizzjonawhom miegħu. Il-bar se nħalluh kif inhu. Tista' tisma' b'dew iresqu kollox, kważi kollox telaq ġa s-sufanijiet u n-nies tiegħek rajthom deħlin minn barra b'kollox. Illum għandna setup għal 24 ruħ. Dawn se jkunu fuq għall-ikla bil-qiegħda. Għażilna li nużaw imwejjed tal-ħġieġ u għażilna l-ħġieġ speċifikament biex nagħmlu l-kamra tidher ħafna iktar ikbar u iktar eleganti. Okej, ġifieri dan mhux imxarrab għax inkella se jidhir li fis-setup. Spazzjajna l-imwejjed b'mod maniera li l-persuni joqogħdu komdi ħafna fuq l-imwejjed u żidna xi anforas kbar li huma fuq pedestalli għoljin bejn l-imwejjed stess. Flip the venue jixtieq jirringrazzja lil Maxx li ħanara għax rajt dawk il-Fury ma kemm joġbuni dal-Fury. Daw vera sbieħ. Dawk jiġifieri sofor b'touch qisu. Għax jisi għandu mir-roż aħmar fihom daw. L-oriġ tagħhom huwa xi
Korril u koll. Korril. Biex jiblendamu l-orange flok. Ma jkunx orange u wieħed, jkun hemm shades ta' orange li jiblendew fejn. Ġifieri il-color scheme tal-lum kif kont qed ngħidu hija isfar, oranġo, naqraħ mar f'orange. Ii, vera, għandek. Kannella u naħabja. Tajjeb. Mela, ma taġġiet l-ewwel darba l-arusa tal-lum biex kellimni fuq il-fjuri li xtaqta tixtaħħa. Ma l-ewwel dunajt li ma kienx arusa bħal tas-sort, xtaqta ħaġa differenti. Xtaqta stil modern, fl-istess ħin, stil romantiku, stil kuluri differenti, mhux kuluri tas-sort ta' diġitna ta' nżaw abbjat u fejtek. Xtaqta ħaġa iktar vivaċi, ma fl-istess ħin xtaqet iktar affarijiet dettalji, xtaqet ħafna affarijiet f'daqqa. Taħseb fuq ħafna l-ħaġa, ma tistax taqbad tajt iva ħana melek. Allura mbagħad għażilna ċertu props aħna nużaw bħal vażuni, fil-assenza nużaw anfori kbar. Kien hemm ħafna ħġieġ. Allura ridna naddattaw kollox bħala vażuni, xemat. Mela. Bjorn, orini naqra kemm huma żbieħ dawk berries, x'inhuma dak l-iswed? Illa, mela jien. Għidwa l-kulur apposta. Mela jien għatlek irrid xi ħaġa sowda naf li ma jeżistux fjuri suwed u sibt li. Ġumma iddajjati mhux sprejjati. Derdaj. Inġeklawhom bil-kulur. Ah, okej. Bjorn inixxielu jsibli wkoll daw il-berries li jinġektjawhom bl-iswed, ħalihuma jidru suwed. Imma din importanti għax kultant meta ma jkunx hemm kulur possibbli fil-fjuri, xi kultant jiżbawhom. Di okej jekk in-nies ma jistgħux imissuhom, imma meta għandek il-fjuri fuq il-mejda, u xi kultant il-mistednin tant jarawhom żbieħ ikunu jridu jmissuhom, ħajraw u mhix ta' veru. Jekk ikollhom iż-żebgħa fuqhom, dan il-mistednin se jkollhom iż-żebgħa fuq idejhom. Jiġifieri dal-proċess li huwa żgħir imma importanti ħafna, jiġifieri it-touch of black daħħalni f'dal-berries. Biex aħna daħħalna l-iswet ukoll. Għax qed isprejjawhom peress hemm il-kuntatt ma' l-ikel kollox hemm tmisshom. Jibda jaqa' hawnhekk. Tajjeb. Perfett, hemm stajċ nisaqsi għal aħjar. Parti tal-moda użbuħija għandna fashion show għalikom. Nilqgħu magħna lil Sharon li se tispjegalna iżjed fuq dan is-suġġett. Hello Sharon. Hello Sara. Grazzi tal-paċenzja li tieħu għax ovvjament kif għandna fashion show hemm ħafna xogħol wara fashion show u l-modelli u l-ilbis u ftit ċita l-emmula. Jiġifieri ħafna preparament. Ħafna preparament. U kellek ħafna paċenzja biex di għamilniata biha li ħanurru ilhom wara li nitkellmu naqra għax nixtieq li jiena dejjem inħobb li l-telespettaturi intuhom ftit iżjed informazzjoni. U inti font ta' informazzjoni f'dal-qasam u nixtieq li niddiskutu naqra t-topik tal-lum. Mela taf li l-lum qed nagħmlu tiġ ikla ta' tiġ filgħaxija. Allura xtaqt nitkellem fuq parti jew żewġ persuni importanti ftit li huma l-om l-arusa u l-om l-arus. It-tnejn huma importanti, irdu jkunu komdi, irdu jidru żbieħ u fl-istess ħin mhux aħjar mill-arusa hekk tagħmel hekk, però importanti. Mela, ejja nibdew minn hemm u niddiskutu ftit kif il-figura, l-istatura mhix l-istess ta' kulħadd. Allura kif ħanibdew biex nażlu l-om l-arusa u l-om l-arus jażlu l-libsa li jitajba lihom? Ifhem, huwa fatt importanti illi l-mothers iridu l-ewwel jaraw l-istatura tagħhom bħala size, bħala shape, bħala tul, kollox. Huwa fattur importanti ħafna meta jiġu biex jażlu l-libsa. Għax ħafna mill-mothers jiġu ħafna idejat anka forsi juruna ċertu stampi li kunu raw. Imma inti tittara, tittdistingwi l-ewwel l-istatura tiegħek u bħala figura. Ħallimbagħad aħna naddattawlek il-libsa li hija adattata għalik. Ovvjament, mhux kulħadd l-istess. Allura,
għaw ħafna tip tal-biesi, però nemmen illi għaw kull tip tal-libsa għal kull figura. Ver. U jidrużjiet puliti, Iva. Meta jazlu l-libsa tajba l-istatura taħħa. Infatti, meta jiġu għanna, aħna intuhom pariri, intuhom għażliet differenti biex huma jippruvaw. Fil-verità, ħafna minnhom tkun l-ewwel esperjenza tagħhom, allura ma jkollhomx idea, allura aħna nippruvaw ngħinuhom. Intuhom anka b'dak l-istil li ġew bih huma biex jaraw kif joqgħod, però mbagħad aħna nifirxulhom iktar idejat u iktar options. Ġifieri importanti li minħajja għażel libsa bħala l-om la rus għall-om la rus, jipprova affarijiet differenti. Jekk għandu xi ħaġa f'moħħu jipprova imma jkun open-minded kif ngħidu bl-Ingliż for other options. Importanti, għax ġieli wkoll anke bħala kulur sera, jiġu b'ċertu stil, kulur. Li fil-fatt kont se nsaqsik l-istil, mela l-ewwel kellimna fuq l-istatura. Issa l-istil, il-materjal u l-kulur iħollu jorbot importanti. Huwa fattur ukoll importanti, il-materjal u anka bħala kulur meta niġu f'dan. Il-kulur iridu noqogħdu naqra attenti. Meta mbagħad ovvjament ikun hemm il-bridesmaids. Biex ma nħaltux l-istess kulur. Ma nirsu fuq saqajn ħadd. Allura aħna rridu naraw l-ewwel bħala kuluri li huma ma jistgħux jilbsu. Ok. Mbagħad nimxu minn hemmhekk. Mela, u di dejjem ngħidha jiena u nerġa' ngħidha l-ewwel l-arusa, mbagħad jażlu l-bridesmaids, mbagħad l-om l-arusa u l-om l-arus. Issa hawn min isaqsini min hu l-ewwel idealment jekk jiftehmu daw jitkellmu. Flimkien ħalli huma importanti f'dak. Jiġifieri importanti li huma ġenituri, so m'hemmx om l-arusa jew om l-arus. It-tnejn huma għandhom rwol importanti. Eżatt, u l-kulur li jixirilhom għax daw rari jkun l-istess kulur li jixirilhom. Eżatt. Jiġifieri apparti minn hekk noqogħdu attenti anke meta jkun il-groomsmen. Ukoll biex ma niklaxjawx għax ġieli meta il-groomsmen ikunu fuq il-blu. Il-mother of the groom ġieli tkun trida blu, għalkemm xorta tista' tagħmilha għax il-groom ovvjament ikollhom il-omos bojo qabel is-sidrija tkun naqra kulur differenti, allura toqgħod. Imma kellha tiġi moħbija fir-ritratt. Allura nippruvaw nevitaw jew nagħmlu naqra kulur naqra iktar ċar, illum hawn ħafna kuluri. Qed tifhem x'tista' tagħmel għax fil-ċara naqra l-kulur biex ikun naqra differenti. Ħafna mill-mothers unifima imorru għal dak il-kulur li huwa sejf ngħidulu li huwa l-blu. Eżatt. Imma noqogħdu naqra attenti biex ma niklexxjawx ħabba l-kuluri. Hemm xi kuluri li għandhom jevitaw, naf li ovvja xi kultant, imma mhux dejjem ovvja, allura x'taqt insaqsilek din. Mela, ħanajlek, ovvjament iridu jevitaw l-abjad. U l-ivory, u l-broken white, għax hemm xi għaxra. Għax dik hija ovvjament huwa l-kulur tal-bride. Eżatt. L-iswed jevitawh u l-aħmar. U taf għaliex l-aħmar għax il-fotografers jiġġennu ta' jkollhom l-om l-arus irġad bl-aħmar għax toħroġ tispikka f'kollox. F'kollox. Meta jkun hemm xi ħadd ifimni, dan qed ngħidu fuq il-mothers, aħna qegħdin nitkellmu fuq il-mothers. Mhux fuq il-mistednin. Mhux fuq il-mistednin. That's a different story. Jiena meta jiġi xi ħadd u jgħidli għall-aħmar. Huwa naqra għax l-aħmar it's striking. Ma tantx għandna ħin irid ngħid iżjed u din importanti ħafna Sharon, qed isiru t-tiġijiet f'kull ħin tal-ġurnata. Fil-għodu World of Sinar filgħaxija se nilbsux minn World of Sinar għall-filgħaxija. Għatini ftit informazzjoni fuq għadin. Jiġu ħafna eżempju bħalissa meta tkun il-qoddis fil-11 dak ngħidulu morning wedding. Issa ħafna mill-mothers ikunu jridu jilbsu t-tul. Però t-tul ma jmurx. Fil-11 ta' fil-ħodu. Naqbe. Mela, meta jmur wara nofsinhar, like f'nofsinhar il-qudies ħajjaqleb għall-afternoon. Hemmhekk tkun tista' tilbes xi ħaġa bit-tul, però mhux tul bl-ingi, jiġifieri mhux b'ħafna fosos, xi ħaġa flowy naqra iktar f'sos. Forsi xi ħaġa taħt. Xi ħaġa mid-length, eżatt. Għax tipo cocktail, tipo xi ħaġa. Eżatt. Però mbagħad irridu nqisu wkoll. Li niffaċċaw ħafna problemi wkoll fuq hekk. Ikun hemm ċertu mothers ikollhom ċertu kundizzjoni f'saqajhom u hekk u ma jkunux iridu jilbsu l-qasir. Allura mbagħad hemmhekk trid tagħmel naqra exception u dak li jkun
at the end of the day li jikunu komdi juma dik importanti li fil-verità iridu jikunu pulitu eleganti però għax l-etikettem edha ma mbaħt xie kultan tittadda tanaħra zaħi ma jikunux kul kas taw jikunu kazi Right. World of Sinar għal-filaxi jazjiet faċni naħseb ċerrin għax tista tibda mit trikotis u tibda mit tul minn World of Sinar għax diħla għal-filaxija u filaxija mbaħt xalata ħanajlek sera, l-lum għaw ħafna stili tal-biesi tista tmur meta jkun afternoon wedding tista tilbes xi ħaġa ġifieri twila xorta u jkollha forsi naqra ċertu motives il-fuq u mbagħad ovvjament meta jaqleb evening ovvjament xibol gawn sabiħa filaxija differenti tiċta filaxija filaxija differenti għax tista tagħmel ħafna mela ma tantx għandna ħin però rrid nirringrazzjak ħafna xarin tal-informazzjoni li tajtna tal-fashion show li għamilna ippreparajna telespettaturi flimkien grazzi tal-paċenzja u tax-xogħol li ħadd u issa ħanħallikom biex taraw din il-fashion show sabiħa skont it-tema li tkellimna fuq jienu xarin grazzi sera ġaw 41 minuta għanna fuq l-arloġġ, però il-progress qed isir, l-imwejjed daħlu, kollox vera dejjem qed ċentrajnihom. Issa ovvjament billi hu l-ħġieġ diffiċli ħafna taħdem bih. Il-fjuri beda jdaħħalhom Bjorn ukoll għandu l-ewwel anfora lesta. Imma mixin ftit. Like help you a bit, sweetie, me take one sec. It's best we start preparing this so that we will not lose time. Okay? Għadni preparaw l-under plates għalli kif il-mejda tkun lesta bil-fjuri u hekk, aħna nistgħu mill-ewwel nibdew narmaw il-platti, il-cutlery, il-ġieċ u hekk. Koni, għandejk ftit, ippreparali 24 ta' kull platt, 24 ta' kull tip ta' tazza, il-katlerina fuxa għanna rridu nippreparawhom kollha wkoll, dejjem ittuhom dik l-aħħar
simpoli, għax naf kemm intom perfetti, ġifieri importanti li nagħmluha. U l-underplates irridu noħorġuhom mill-kaxxi nimsħuhom u jkunu preparati. Għax ma rridx indum illum biex narmaw il-mejda. Kif il-estil il-fjuri Bjorn, bum, nidħlu narmaw. Tajjeb, grazzi. Jena Jake De Bono u jena l-Event and Sales and Marketing Manager ta' din venue. Illum qed inkun ta' gwida l-team tiegħi biex narmaw id-dettall li għandna dil-event partikolari. Hawnhekk ver ħanuru llum lit-telespettaturi li daw is-setups bellezza huma l-standards huwa dan huwa l-stainless steel min irid underplate min ma jridx cake il-cake stand titqbel ma kollox. Tema tal-lum għamilni għażiet li huwa trendy bħalissa li huwa l-gold. Pers li huwa l-bidu tax-xitwa u għandna specific color li naħmu bih, għażilna ċertu gloss tal-imwejed ħalli jekk it-temp ikun naqa' dal, jekk it-temp ikun naqa' aktar mudlam, ikun hemm iktar reflection u iktar dawl. U nikkreaw il-viżjoni li għandu l-klient. Jiena xtaqt li inti miegħi nuru li dawn huma żbieħ u jibqgħu klassiċi huma s-soltu jiġu normali mal-packages tat-tiġijiet, imma hekk iridu jagħmlu xi ħaġa differenti. Mela. Għandna żewġ setups hawn. Mela, il-stationery l-inviti tal-klijenti kienu bl-iswed u d-deb, jiġifieri t-tema llum hija iswed u d-deb għall-stationery huwa setup tal-mejda tajjeb. Koppja vera jħobbu l-ħġieġ, għandna kif ħandaħlu l-ħġieġ. Ħandaħlu l-ħġieġ fil-vażuni ta' fuq il-mejda u l-mejda stess hija tal-ħġieġ. Sa jiena naħseb. Ħġieġ sa' floating table. Exactly, eżatt, għax anka fil-fatt l-istent tagħha qiegħda ċentru. Sa jiena naħseb li għandna mmorru b'dan is-setup, dan l-underplate. Ħalli, mhux għax dan ikra, għax dan jiena nħobb ħafna l-klassiku u jien vera joġobni. Ma x'taħseb għax imbilli l-mejda trasparenti naħseb da jaqlaħħa. Iva, ukoll tiggrawndja il-mejda u tiggrawndja kollox li tkun qed tagħmel bħala setting. Jiena mela taqbel miegħek. Jiena naqbel miegħek. Nimmor rubda. U mbagħad indaħlu l-kristall. Għax again il-klassiku dejjem sabiħ. Grazzi ħafna Veronika u ħankomplu għax naqra biżi. On the clock. Eżatt, isu l-goblets tal-żmien il-Romani. Eżatt, kollox isu bil-proset. Alright, jien nista' nibda nagħmel il-siġġijiet f'posthom u nista' nibda naħdem naqra il-placings ħalli nibda. Kif tagħmel il-placing kun nafx spazju għandi. Tajjeb, aħjar, mela ħanibdu. Alright. Kif tinġabar u kif tagħmel is-siġġijiet il-mejda tinġabar. Centimeter from the edge today, not like other setups where we touch it to the edge. We leave a little gap, you see, like a fingernail. Like simmetria è importante, immense. Jiena fissata fis-simmetria,
Mux simetrija biss, anka overall, per eżempju, issa, il-soltu li namlu, l-għom il-namlu għom, un-bat nerġaw n-resu għom biex ikollna kollox. Flip the venue, jixtieq jirringrazzja lil x'inhu tgħid mingħajr sala ikellu xorb. Illum miħaj għandi l-Veronika li hija proprjetarja ta' sala u stabbliment tal-catering. Veronika serittina aktar informazzjoni dwar dan. Merħba Veronika, grazzi tal-li ġejt fil-programm. Merħba, sera. Mela, naf li għandek ħafna ħafna esperjenza għandi ftit mistoqsijiet għalik biex nistgħu ngħinu telespettaturi iktar fuq kif jippjanaw it-tieġ tagħhom tajjeb. X'inhi l-ewwel ħaġa li l-koppja jridu jagħmlu jew jikkonsidraw meta jażlu s-sala għat-tieġ tagħhom? L-ewwel ħaġa jridu jiddeċidu fuq data. Id-data importanti u jiċċekkjaw mal-Knisja. U mbagħad meta jdu r-iswali jridu dejjem jiżommu f'moħħhom il-fatt li għamata jista' jagħmel ix-xita jew jkun mal-temp, allura trid ikollok post sikur. Għandek barra bħala ġnien li jkun dejjem sabiħ għax il-ġnien ta' Malta vera sbieħ u mbagħad sala ġewwa jekk għandek ċertu ammont ta' nies li jistgħu jieħdu in-nies. Jiġifieri jekk se tistieden 3 mitruħ, trid tkun żgur li 3 mitruħ li qegħdin barra jistgħu jgħoddu ġewwa wkoll. Eżatt. Jiġifieri dik importanti. Importantissim. Importanti is-setup tat-tieġ mela din hija topic importanti li nħobb u nixtieq nitkellem fuqha għax setup mhux dejjem l-istess. Xi kultant f'satej tarma u xi kultant f'seba sigħat tit-tarma. Mela kemm importanti li l-koppja jgħidulkom x'qed jippjanaw għandhom x'band kbira, għandhom x'band żgħira, għandhom bżonn ħames sigħat biex jarmaw. Kemm importanti li intom tkunu tafuh da? Huwa importanti ħafna. Għaliex? Għax jekk għandhom ċertu props li jordinaw meta jridu għamattieġ. Hawn ħafna suppliers li jkunu diħlin, ħirġin, kulħadd għandu bżonn il-ħin tiegħu. U wkoll importanti li aħna nkunu nafu preċiż x'jixtiequ il-koppja għax huma stess jkunu jafu fejn jixtiequ l-affarijiet, jekku għax jivvotew but, ħa nagħtik eżempju, jekk jridu barra ġol ġnien ġewwa. Aħna ħankunu għaw waqt li huma tkunu tippreparaw għat-tieġ stess. Allura, xi kultant hemm ġranet fejn ma tantx indumu narmaw. Imma hemm ġranet li tant ikun hemm intriċċi żgħar. U nies involuti. Nies involuti, kulħadd għandu l-impenn tiegħu. Allura jekk għandek l-impenn, xi kultant mhux kulħadd jista' jiġi fit-tminja ta' filgħodu, hawn min jew jekk għandek il-fjuri mhux se ġibhom mill-lejlet. Jiġifieri hawn ċertu suppliers li jridu jagħtu l-servizz perfett u aħna rridu nkunu hawnhekk nakkomodawhom. Mela importanti ħafna li s-sala tkun taf xi tiġri f'moħħ il-koppja. Eżatt. Issa. Termini u kondizjonijiet, importanti li jkollok kuntratt ħalli huma jafu x'qed iħallsu se jieħdu tas-servizz u intom settuhom. Hija importanti ħafna u hija importanti li they look out għal dawk il hidden charges ngħidulhom li huma jridu jkunu aware ċertu affarijiet joħorġu wara. Allura jekk għandna l-pjan tal-koppja x'jixtiequ. Wieħed jista' jippjana il-ħinijiet kollha, il-kost kollha li kemm ħajjeġihom tiġ biex huma ma jkollhomx surprises. Mela, x'inhu tiġ bla xorb u ikel? Xejn, jiġifieri importanti, żewġ affarijiet importanti ħafna u jiena xtaqt insaqsi set menu, tista' tikkrejah il-menu, importanti di tidu tkunu tafu l-budget tal-klijent ukoll? Mela. Aħna jkollna set menus u huma gwida għax kemm tista' tonfoq ftit. Imma
kull koppja għandhom l-identità tagħhom. Kull koppja jridu xi ħaġa differenti. Allura aħna dejjem nipprovaw noħorġu dak li jixtiequ bħala koppja. Meta nindunaw jew nirrealizzaw x'jixtiequ, aħna nipprovaw naddattaw tailor-made menus għalihom. Importanti. Iva, biex kulħadd ikollok kollu id-distinguished wedding tiegħu. U l-budget li jkun joqgħod f'dik it-tailor-made menu. Dik ukoll, għax jiena nista' nofrilek affarijiet li forsi ma tridomx. Jew ma tridx fuq. Ma tridx fuq daqshekk. Imma hemm ħafna affarijiet li tista' tagħmel jekk ma tridx fuq ħafna u hemm ħafna iżjed affarijiet jekk il-budget jola u dejjem. U li f'di tema tidħol anke it-tema tat-tieġ. Għax jiena taf fissata fit-tema. Ma jfissirx li d-dekorazzjoni biss it-tema, importanti li jekk hemm tema ta' pereżempju kultura jew tip ta' ikel, jew stil di tidħol fl-ikel ukoll, le? Iva, iva, l-ikel u anki x-xorb illum. Għax illum saru li jixtiequ l-whisky ba, per eżempju, jew jixtiequ xi gin ba, jew affarijiet, tip ta' cocktails differenti. Allura tipprova you tie in the team with the food and the beverage ukoll. Ukoll aħna nistgħu anki il-waiting staff. Nistgħu ngħidu isma' illum it-tema hija differenti. Allura nistgħu l-uniformi jista' jkun adattat għal. U jiena naħseb li dak jagħmel tiġ perfett li għandek l-ikel, ix-xorb, id-dekor, in-nies li jservu, kollox unita u sabiħa. Grazzi ħafna Veronika tal-tajna dat-tarif vera utli u nisperaw li n-nies tad-dar juhdu żiet informazzjoni wara din. Grazzi. Saqsi xi ħadd tinnaddaf naqra dal-pjanu ħalli tkun tista' tibda tarma. Importanti li ma jkollix ilma fuq hu hemm. Passoltu proset u l-lum għanna dil-istend tal-taddeb ta' milluli jint nħalli fidejk. Grazzi xef, proset. Hi, I'm Mylene, and today we had to take care of the whole stationery for the event. So basically what happens is that the clients, they come to us and then we talk with them about the design, how they would like it, and then we recommend a stationery company. And then there they get all their place names printed and we send them like an Excel sheet, because obviously there's always some family issues what we can't know them. So then they fill out an Excel sheet and send it back to us, so we know, okay, my grandma's sitting next to Aunt Kelly, etc. So, and then they confirm this, so we know exactly on the day who's gonna sit where. Nani preparaw il-place names min qabel ħallum bat nduru mejda. That's the bride and groom, right? Bżon juzi ju li tirrenġa l-affarijiet qabel għax inkella ndumu żjed biex narmaw. Sa kemm qed il-listu l-katlir aħna qed naħdmu fuq dan.
din sija u 37 minuta, bdejna l-final touches u d-detaljiet, namlu l-place names, il-menus, il-tipolix jaw il-cutlery, il-place jaw il-cutlery, issa nirrenġaw il-fjuri, unkunu kważi lesti. It's all in the detail. Kif jgħidu bl-Ingliż. Miegħi għandi l-Bjorn u l-Damien għax issa wasal il-mument tant mistenni ħa niżvelaw ir-riżultat tal-flip tal-lum. Lesti l-aħħar xemat, il-lum bqajt magħna sal-aħħar għax ovvjament meta jkollna l-effett tax-xemat u l-fjuri li jridu joħorġu. Fl-aħħar biex nlestu l-armar inti tibqa' magħna sal-aħħar minuta. Mela, il-ħin huwa 9:12 minuta ħan waqfuh għax aħna lesti u ħan nurukom x'għamilna. Nagħlaq nispjega lit-telespettaturi bil-Malti x'għamilna wkollox. Hekk segwuna fl-episodju sieħ jafu d-detall li tħallna fih illum. Fil-fatt domna satej u 12 minuta. Sa tgħid li biex tarma mejda mal-fej satej? Eħe, għax fjuri. Naħmu kollox il-fjuri. Anzi, proset, eh? Proset, għax ara kemm għamilt fjuri kollha, issa kollha, friski kollha ħdimthom, issa għandek it-tim bravi ħafna bħalek u kollha flimkien għejna l xurxin. Jiena kuntenta mens u għalija dan huwa setup intimu, romantiku u issa nuru wkoll shots tiegħu meta jidlam ħalli jaraw l-effett ta' meta tibda l-ikla. Wow, x-flip u x-ikla dik, x-taħzbu, għet narakom t-tħzbu. Sabiħ, effettiva għafna. Sabiħ, għafna sabiħ. Għet tara x-tim namlu. Passu, min jġib l-idej. U jina nġib l-idej, dajma jamilom li possibli, inti krealizjet, insomma, oġbitni għafna dil-flip, passoltu, pero jir romantika, jir speċjali, jir differenti. U li rritnajtu koll li ħafna kopji jibżaw daħlu l-iswet fit-tieċ. Għax kuħadd jaħseb it-tieċ li tkun abjad, abjad, abjad. Però jekk iddaħlu soħu l-kulur iswet, tista' toħroġ effett vera eleganti.
Issa, bħala nies kreattivi, aħna nippruvaw nkunu dejjem perfezzjonisti, però kif dejjem ngħidu importanti nagħmlu debriefing u nistaqsu. L-ewwel ħaġa nexxielna nagħmluha f'tliet sigħat. Iva? Ux, naqrabel, għamilni għafsatej u 12 minuta. Lukon daċe jxetti kun l-istudio. Ver. Imma għana jidilkom, il-setup tal-lum minn jaraħ forsi minn barra jajt, u jgħak kemm id-dumussija biex tarma mejda. Ja, tidher sempliċi, imma biex tamil dak il-dettal miex daqseg. U għax konna eżatt tajmjati, konna organizzati minn jaħdem l-ok. Ġifieri, kieku ma ħadimx kollox u ħaġa wara l-oħra, domna ħaf miżjed. Żgur kemm Għalli, għax inti fil-vażuni. U jisul kreativita toħroġ lok iżjed, per eżempju, anka xemat, fil-fatt niġi għalija ma kien hemm xi sfidi kont se nsaqsi, dik it-tieni mistoqsija li dejjem insaqsu. Ma kienx hemm sfidi maġġuri, imma biddilna xi affarijiet, għax meta taraw armati l-affarijiet. Int ma tantx dejjem għax konna fil-fjuri kien. Illum sfidi żgħar fil-fjuri għax ma kellniex problemi bil-ħġieġ. Ma kellniex accidents bil-ġiġ kollox marso. Imma l-fjurinu bjorn illum, l-onet ridna nirrenġaw mi twal jew clusters, dik tittara fuq għajnejk, so għu bjorn. Għajnejk fuq il-post, skont li setup tal-klatti u kollox. Eżatt, u anka l-xemat, kif rajna li ħareċ il-kristall sabiħ. Għidu bjorn għajna mwong bar, un bati d-ġeġi mwong mizal biex nħorġu l-kajdet. U kellna ċans imbidlu, għax kellna l-backup ta' tnej, ġifiri da' mux dejjem tista' tbiddel. Importanti li kollu. Choice dak il-ħin li tista' tirranġa dak il-ħin. Eżatt, meta nħarsu lura taħsbu li kellna nbidlu xi ħaġa dit-tielet mistoqsija li nsaqsu kull programm. Kif għadna jisu kollox ġi jisbaħ mill-ħsibna ġibri ma naħsibx. Jien ma naħsibx. Kontenti konna naħseb. U oġbitkom l-idea tal-anfori fin-nofs għax ħafna nies jgħidulek ma nistax nara n-nies l-oħra ma oriġinali u intimi. Ġew elevati fuq dak il-pedestall li għal dak l-iskop. Mela nibqgħu kif aħna nżommu d-disin kif għamilni. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna għal dan il-programm u ta' din il-ġimgħa għal dan il-flip. Nispera li l-programm oġobkom, insellmilkom u niltaqgħu ġimgħa oħra. Tinsowx tiċċekjaw il-paġni soċjali tagħna għal pariri u kompetizzjonijiet. Bye-bye. Flip the Venue huwa miġjub lilkom minn Alberta u This Group. Flip the Venue jixtieq jirringrazzja lil Elfie's Hair Salon għax-xar u l-makeup ta' sera, Elizabetta Franki, This Group għal-ħwejjeġ ta' sera u Bortex għal-ħwejjeġ ta' Bjorn u Damien.